F'kollegament telefoniku fuq One Radio, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat saħaq li huwa dejjem mexa b'mod korrett u se jkompli jżomm u jaqdi l-funzjoni ta' Prim Ministru u jirrispetta l-uffiċċju lil poplu Malti Wawċi f'dalu. B'referenza l stejjer inventati dwar rigali li rċieva l-Prim Ministru, Dr. Muscat fakkar li huwa kien meddet li kien se jkun fil-mira ta' kampanja maħmuġa għaliex għamel dmiru bħala Prim Ministru tal-pajjiż. Meddet li jekk se nagħmel dmiri u nimxi mal-pariri tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija, kont se nkun qiegħed niġi targeted bis-smear campaign b'kampanja maħmuġa ġifieri fil-konfront tiegħi. Jien għamilt dmiri u dan huwa ir-riżultat. Imma dmiri għamiltu u se nkompli nagħmlu. Il-Prim Ministru saħaq li hemm min qed jivvinta u jemmen stejjer dwar rigali. Meta ġew nies b'rigali li jiswew il-flus, battom lura. Fejn ma setgħux jintbagħtu lura, dawn l-affarijiet ħallejthom lill-Istat. Ħadd ieħor lanqas lapes ma ħalla f'wieħed mill-uffiċċji jew residenzi tal-Istat aħseb u wara affarijiet oħra, irrimarka Dr. Muscat. Spjega wkoll li meta daħal fl-uffiċċju bħala Prim Ministru ma sabx rigali numerati li rċevew il-predeċessuri tiegħu meta Malta issieħbet fl-Unjoni Ewropea. Intant mistoqsi dwar is-sena li ġejja, il-Prim Ministru qal li huwa dejjem ottimist li l-familji Maltin Wawċin se jibqgħu igawdu mill-ġid li joħloq dan il-Gvern. Fl-ewwel ta' Jannar li ġej, il-pensjonanti tagħna għandhom biex ikunu ottimisti għax mill-ewwel ta' Jannar li ġej kalla jrid ħajkun qed jiżdiedu €7 fil-ġimgħa, min qiegħed fuq l-għajnuna medika ħajkollu żied oħra, min huwa persuna b'diżabilità u ma jistax jaħdem ħajkollu €161 fil-ġimgħa, l-ekwivalenti tal-minimum wage, l-anzjani li għandhom aktar minn 80 sena ħadd iżdidilhom lotja. Dr. Muscat semma wkoll li l-familji li għal sena oħra mhux se jkollhom taxxi imposti fuqhom filwaqt li l-ħaddiema se jerġgħu jirċievu riviżjoni tat-taxxa. Il-Prim Ministru qal li fl-2020 bit-tmexxija ta' Prim Ministru Laburista ġdid huwa jinsab ċert li bl-għażla li għandhom qudiemhom il-membri tal-Partit Laburista bejn Chris Fearn u Robert Abela, il-pajjiż se jibqa' għaddej fid-direzzjoni t-tajba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.